Parti mill-irdum ta' Arlapsi spiċċat tkisser wara li l-maltempata Harry ħallit ħerba f'din iż-żona u issa fl-aħħar jiem il-mewġ kompla jħalli l-effetti tiegħu tant illi aktar blat spiċċa ċeda minħabba l-qawwa tal-elementi. Filmati miġbudin minn Net News li ta' filgħodu juru l-istat li spiċċat fih din il-bajja fejn il-periklu huwa evidenti. Fil-fatt il-blat issa qed jimblokka anke l-passaġġ li kien iwassal lill-lawwiema Salar. Mhuwiex ċar eżatt meta ċediet din il-parti, iżda wara l-maltempata Harry il-kosta tan-nofsinhar baqgħet issofri l-effetti tar-riħ qawwi u l-mewġ għoli. Il-ħsara li saret bidlet kompletament il-viżwal u anke l-aċċess għal din iż-żona. Għaldaqstant partijiet estensivi ta' Arlapsi kellhom jingħalqu għall-pubbliku u jibqa' l-appell tal-awtoritajiet biex in-nies ma jinżlux lejn il-bajja għaliex qed hemm periklu. Intant tnieda proċess biex issir konsultazzjoni pubblika li tiffoka esklusivament fuq din iż-żona u r-riġenerazzjoni ta' Arlapsi.